nibdew dawk li huma wkoll tiġrijiet mill-aktar importanti fosthom il-tiġrijiet kwalifikatorja l-Johnny Walker Cup għal-żimmer tal-klassi Golden Wicket intaraw fuq l-ewwel tiġrija numru 1 Shandaland Distak, 2 Durga de Valerin, 3 Prince in 1, 4 Midek Lerland, 5 Kobe Seller, 6 Flesh Gesland, 7 Clyde de la Roche, 8 Andover Heaven bil-numru 9 Dynamite Life, bil-numru 10 Lama Tuma, bil-numru 11 Kumba Kukija Wek, bil-uffiċjali ta' din it-tiġrija intaraw l-Prince in 1 Mac joroġ fost l-aktar veloċi flimkien ma' dak li huwa Flash de Seland li mal-naħa ta' paratija u qed imorva jagħmel pressjoni hawnhekk din il-fażi bikrija ta' tiġrija jnexxielu. Infatti ikunu illi imur fuq quddiem hawnhekk din il-fażi tal-tiġrija. Tiġrijiet li huma fuq dak li hija d-distanza ta' 2140 metru fil-programm tagħna llum hawnhekk din hija il-Johnny Walker Cup Heat numru 1 Flash de Seland minn dak li huwa Prince in 1 kif żwimmel oħrajn imbagħad qegħdin jippruvaw jitilgħu b'dik l-ordni hemmhekk fosthom Clyde Zella Roche li għad javvanza nejn fuq naħda barra fil-mixuf dawn il-fimma segwiti minn naħda xom minn naħda tarrejl Durga de Valerin il-tila il-pozizjoni ma naħda tarrejl aktar il-barra minna uwa Michael Lul emmek li għad javvanza per mezz ta' Amide Clerland unbaħt dika l-ordni zbima l-oħrajn li għedin javvanza unistana idu għedan il-grupp piuttost kumpat tal-din l-ewel tiġrija tal-program tana wek l-ewel hit minn Johnny Walker Cup fej Flash de Seland għabdejjen iżomm il-vantaċ fuq quddiem minn Prince in 1 u Clyde de la Roche iżim il-filmikxuf isegwu Durga de Valerin u Amide Clerland f'dik l-ordni mbagħad għandna lill-Lama Tuma segwit mill-naħa tiegħu minn Dynamite Life hemmhekk li jinsab bħalissa hemmhekk f'dik il-pożizzjoni segwiti dawn mbagħad minn Andover Heaven ta' Charles Camilleri li wara għandu lill-Rodney Gat hemmhekk permezz ta' Kumba Cookie l-aħħar pożizzjonijiet hemmhekk għandna żewġ parteċipanti oħra li jinsabu xi ftit lura xejn de Landissak propju kol Kobi Selebe kif daw zvime lissa ser jaffaċċaw l-aħħar 800 metru ta' din il-tiġrija fuq quddiem dejjem ma tagħna lil dak li huwa Flash de Seland ta' David Ellul li għadu iżomm kmand solidu hemmhekk minn Prince in 1 li qiegħed fil-tieni pożizzjoni segwiti dawn minn Durga de Valerin li nqalat minn mal-naħa tar-rejl u tibda wkoll l-assal tagħha hemmhekk fil-mikxuf kif ċeda xi ftit Clyde de la Roche f'din il-fażi tal-tiġrija qegħdin jippruvaw joqorbu żwiemel oħrajn hawnhekk f'din il-fażi fejn daw l-żmimel daħlu għall-axħar 350 metru ta' din it-tiġrija Flash de Seland għaddu dejjem fuq quddiem minn Durga de Valerin qed tkompli tavvanza hekk f'din il-fażi huma erba' li ser jagħmluha għal dak li hija semi finali battalja sħiħa hekk bejn ħames parteċipanti Flash de Seland għaddu dejjem fuq quddiem minn Durga de Valerin mbagħad Prince in 1 hemmhekk Kumba Cookie u dak li huwa hemmhekk Dynamite Life għandna ħadd wara ta' dawn hija Durga de Valerin hawnhekk li nexxielha tmur fuq quddiem din il-faża tiġrija Durga de Valerin hawnhekk u Sheriz Farrugia joħorġu rebbieħa Durga de Valerin. U Sheriz Farrugia minn dak li huwa propju Flash de Seland mbagħad kenna lil Kumba Cookie hemmhekk li talaq fit-tielet pożizzjoni minn Prince in 1 u Dynamite Life hawnhekk l-ewwel tiġrija tal-programm tagħna kif stajtu talaw sinjuri mela rebħa tmur għal Sheriz Farrugia permezz ta' Durga de Valerin minn Flash de Seland mbagħad Kumba Cookie u Prince in 1 jalaq fir-raba' pożizzjoni. Hawnhekk kif qegħdin taraw ser tibda wkoll dik li hija t-tieni tiġrija tal-programm tagħna llum, t-tieni tiġrija hawnhekk t-tieni heat mill-Johnny Walker Cup hawnhekk li riservata dejjem għall-żwiemel tal-klassi Gold hawnhekk kif kien qed isir f'dawn l-aħħar propju snin hawnhekk għandna 10 parteċipanti oħra li minnhom erba' jridu jagħmluha għall-fażi tal-semifinali. Min-numru wieħed insibu lil Exceed GT, 2 Temon Your SM, 3 First Love ML, min-numru 4 Bebop Marceau, 5 Kwenka, 6 Kati Sark, bil-numru 8 Call Jack, mit-tieni filiera numru 9 ta' Don Josco, 10 Classic Durzi, bil-numru 11 Enclose, hawnhekk bidu uffiċjali minn hawn ftit momenti oħra, bidu uffiċjali propju l-arblu l-blu hemmhekk ta' dak li huwa l-2140 metru ftit ta' diffikultà għal Temon Your SM, Hermin McKay, mill-ewwel jabbanduna t-tiġrija, ovvjament bdejt intaraw il-bidu tajjeb li mbagħad kellha Kwenka hawnhekk il-debba ta' Carmelo Farrugia, segwita warajha minn First Love
ml u mal-naħa ta' barra Ludovic Gigo permezz ta' dak li huwa Coljack kif dawn iż-żwiemel iduru l-ewwel gurva hekk għan-naħa tal-lemin tagħna għaddew madwar 400 metru mill-bidwa din it-tiġrija huwa Coljack li issa jieħu il-kmand hemmhekk quddiem dik li hija id-debba Cuenca First Love ML segwi f'dik li hija il-tielet pożizzjoni però issa hemmhekk b'attakk b'saħħtu jagħti attakk hemmhekk Rodney Gatti li poġġi lill-First Love ML proprju fuq quddiem segwu mbagħad f'dik għall-ordni hemmhekk żwiemel oħrajn fosthom dak ta' Ġezmar Gaffa li mal-naħa tar-rejl permezz ta' Kati Sark jinsab hemmhekk fir-raba' pożizzjoni però avvanzi qed isiru hemmhekk minn dawk li huma l-żwiemel li tilgħin tajjeb mal-naħa ta' barra ta' dawn ta' quddiem kif propju f'din il-fażi tal-tiġrija qed inkomplu naraw hemmhekk l-avvanz mal-naħa ta' barra ta' dak li huwa Bebop Marso li waraħ qiegħed ukoll jitella żwiemel oħrajn li b'hekk qegħdin jivviċinaw lil dawn ta' quddiem fejn hemmhekk insibu wkoll lill-classic Durzi hemmhekk li bħalissa jinsab f'dik li hija il-raba pożizzjoni llum misjuq minn Zazuh Teo Briand li jinsab hawnhekk fostna f'din l-okkażjoni biex isu wkoll fil-kampjonat Ewropew tal-apprentisti hawnhekk bħalissa jinsab jokkupa raba pożizzjoni minn dik li hija Cuenca Don Josco isegwi f'dik għall-ordni hemmhekk minn propju l-istess Kati Sark kif fuq quddiem First Love ML qiegħed jindirizza l-aħħar darba il-gurva tan-naħa tal-lemin tagħna biex issa dawn iż-żwiemel jindirizzaw hemmhekk il-dritt tal-faċċata l-aħħar 700 metru propju minn issa huwa First Love ML dejjem fuq quddiem hemmhekk minn Bebop Marso u mbagħad għandna lill-żwiemel li huwa Coljack li issa jinsab fil-pocket ta' wara leader segwiti dawn minn Classic Durzi kif ukoll hemmhekk l-avvanz ta' John Josco li issa qed jibda attakk mal-naħa ta' barra jaqbes ukoll bekk lil Cuenca li għadha magħluqa mal-naħa tar-rejl żwiemel oħrajn ukoll tilgħin minn naħat ta' wara qegħdin jippruvaw javvanzaw f'din il-fażi tal-tiġrija kif qegħdin naraw ukoll l-Exceed GT li issa jidħol ukoll fil-qatta għal ġlieta rebta din it-tiġrija meta għandna fuq quddiem dejjem però lill-First Love ML minn dak li huwa Coljack li s'issa m'għandu spazju Don Josco mal-naħa ta' barra tiegħu mbagħad Cuenca u propju Exceed GT l-aħħar 100 metru hawnhekk għal din it-tiġrija First Love ML iżhom il-kmand First Love ML minn Josco u dawk li huwa hekk il-żwiemel Coljack u Don Josco jippruvaw jisfurzaw hemmhekk ir-rebħa fuq dak li huwa First Love ML però finalment ikun First Love ML li nexilu joħroġ rebbieħ minn onqu il quddiem quddiem dak li huwa il-żwiemel Coljack u Don Josco biex bekk ikunu dawn li jikkwalifikaw fl-ewwel tliet pożizzjonijiet il-raba' pożizzjoni missilta bejn Cuenca u propju Kati Sark hemmhekk naraw il-foto finish għal dak li huwa l-aħħar post validu għal semifinali tal-Johnny Walker Cup għal żwiemel ta' Classic Gold. We'll be right back.
għaw ek sel naddu għal dik li hija t-tielet iġrija tal-programm, t-tielet iġrija hija l-leg numru wieħed għaw ek ta' dak li huwa propju il-kampjonat UET għaw ek fejn qegħdin naraw il-dawn iż-żwiemel tal-klassi bronz għaw ek fl-ewwel leg tal-UET din hija tiġrija li hija wkoll sponsorjata minn S&T Services għaw ek S&T Services UET Championship for Apprentices leg numru wieħed tiġrija taż-żwiemel tal-klassi bronz bin-numru wieħed għandna lil Divin de Monso 2 Give Nonante bin-numru 3 Dario Del Brenta 4 Fistondo 4 5 għandna lil Doc Del Ormeri bil-numru 6 Top Digi Rafalco 7 Impedatrix Darx 8 Oro Doc bin-numru 9 Confli 10 Edisto Prior 11 Hudson Patriot bil-numru 12 Atoll du Sud-Est bil-numru 13 għandna wek lil Flash du Kondroz bidu uffiċjali propju minissa għal dini tiġrija l-ewwel leg fejna S&T Services għawek għal dawk li huma il-UET Championship waħda minn erba tiġrijiet li għandna f'dana il-programm għawek qegħdin naraw illi il-bidu kien wieħed tajjeb għal dak li huwa propju Dario Del Brenta hawnhekk misjuq minn Lisa Sophie Zomer li jnexxielu jieħu l-kmand ta' din il-tiġrija immedjatament hawnhekk mitlu biex imbagħad qegħdin naraw hemmhekk żwiemel oħrajn li qegħdin jitilgħu nistgħu ngħidu hekk tajjeb wara jhom hemm Jim Veldman tal-Olanda propju permesta Divin de Monso illi imur mill-ewwel wara dar il-leader biex bekk dawn huma l-żewġ żwiemel ta' quddiem flimkien ma' dak li huwa l-żimel li jinsab aktar il-barra minn nom propju hemmhekk għandna wkoll lil dawk li huma l-parteċipanti. Li t-lajn ħajab u koll f'dina l-ordni jemmek foston fil-raba pozizjoni għedin naraw li l-dak li huwa Sakari Talika bil-mezz ta' Top di Gira Falco aktar il-barra minn daw hemm fil-mikxu Fiston da' Four missju mir rappresentanta Norveġiża Mejlen Lode biex bekk f'din il-fazi tal-tixija dawn iż-żwiemma li hemmhekk qegħdin iżommu il-kmand fuq quddiem dejjem għandna lil Dario Del Brenta tal-issa Sophie Zimmer hawnhekk il-rappreżentanta Ġermaniża li qed iżomm il-kmand ta' din it-tixrija permezz ta' dan iż-żiemel debuttant għawek, debuttant għaljan staljun ta' erba snin li għadu dejjem fuq uddim għawek din il-fazi tal-tixrija għadin naraw mbaħt dejjem warajom l-Divin de Monso minn Tip Top di Gira Falco u dak li juwa emmek fi Stondo Forum bat insibu l-Tio Birjand emmek għal-Franza illi bħalissa jinsab tila u koll fil-ħames pozizjoni permezz ta' Givr Nonantej li jinqala u koll li jiprofa jibda l-attak tija u f'din il-fazi ta' tiġrija wara ħijat itella l-rappresentant Malti Flash du Kondroz Jean-Claude Paċ li bħalissa jgħat u koll imur fil-raba pozizjoni jekk f'dawn iż-żwiemel li komplu joqorbu nistgħu ngħidu hekk lejn l-aħħar 500 metru ta' din il-tiġrija fadal madwar 600 metru għawek għatmim hija dejjem u għadejjem Dario Del Brenta li jinsab fuq quddiem hemmhekk permezz ta' Lisa Sophie Zimmer hemmhekk wara għandna ħadd barra tagħha Givr Nonantej u Tio Brian tal-Franza hemmhekk tnejn fuq naħta barra nistgħu ngħidu hekk ras imbras warajhom Flash du Kondroz il-żimel ta' Jean-Claude Paċ ir-rappreżentant Malti tila tajjeb hemmhekk isegwi lil dawn it-tnejn ta' quddiem u mbagħad għandna fir-raba' post hemmhekk lil Divin de Monso segwita minn propju il-żwiemel Oro Doc kif ukoll dak li huwa hemmhekk konfli meta dawn iż-żwiemel daħlu fid-dritta finali u Tio Brian dawk permezz ta' Givr Nonantej li mar fuq quddiem għandna ħadd barra qed jipprova jagħmel pressjoni Flash du Kondroz għal Jean-Claude Paċ però Give Nonantej għadu b'saħħtu għaw din il-faza t-tiġrija u għal Give Nonantej għawek għed iżomm il-kmand Give Nonantej minn dak li huwa Flash du Kondroz Give Nonantej joħroġ lebie Give Nonantej missju minn Tio Briant u dim dak li huwa Jean-Claude Paċ u Flash du Kondroz tielet pozizjoni hemmhekk għal Zimel bil-numru 9 konfli ta' Jonas Steiner għall-Awstrija u ir-raba post iżommu il-lider ta' tiġrija Dario Del Brenta flimkien ma' Lisa Sophie Zimmer għawek rebħa mill-isbaħ għal Tio Briant għawek il-rappresentant Franċiż permezz ta' dak li huwa Givr Nonantej it-tieni post għal Malti Jean-Claude Paċ u Flash du Kondroz.
So Teo, well done for this win in this race with Givre Nonante. One could state also that this was a very important race, the first leg from this international championship that is being organized in Malta. Without doubt, the last 500 meters were very important for your horse, and you started to increase the speed during the last meters. Well done. Felicitazioni per votre gan. Était une étape importante dans cette championnate, la première étape, un gan sicur importante pour vous. Vous avez accéléré dans le dernier 500 mètres. Vous avez été, ils ont dit de faire ça. Le cheval était très froid au canter et il s'est mis dans la course directement derrière l'autostart. Et les ordres, c'était de venir au dernier tour, car c'est un cheval très dur. Et on dit bravo à l'entraîneur parce que le cheval était parfait. Et il y a été les qui ont été très forts, et l'instruction sur le col, qui ont été très forts, et les gens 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 qui ont été très forts. Merci, Théo. Thanks. Għawek titlaq ukoll it-tieni leg tal-UET Championship for Apprentices għawek din hija tiġrija sponsorjata mill-Marindex Trophies għawek qegħdin naraw il-bidu ta' din it-tiġrija din id-darba l-żwiemra tal-Classic Copper fejn għandna il-leg numru 2 UET Championship for Apprentices leg number 2 race sponsored by Marindex number 1 Evander Maybe 2 Digital Life 3 Jacchino b'numru 4 mbagħad għandna l-Floyd Gwibel 5 Vasco Derpes 6 Fan Fan Cash b'numru 7 Imanol De Mongo Shi 8 Very Welcome b'nitini fil-ira numru 9 Joy Onico 10 Fi Europa 11 Ira Zuderak 12 Invictus Boy b'numru 13 Flair de Blay għawek bidu uffiċjali ta' din it-tiġrija bidu tajjeb għal parteċipanti kollha se ngħidu hekk grupp kumpatt immens għal daw li huma il-parteċipanti ta' din it-tiġrija man-naħa ta' ġewwa huwa il-numru 2 hemmhekk Digital Life ta' Mejlin Lode għan Norveġa li tieħu il-kmand ta' din it-tiġrija man-naħa ta' barata ħandal il-Geroni Fuster Andre u il-Ġerej Spanjol li qed isuq lil Floyd Gwibel tnejn man-naħa ta' barata ħambat aktar il barra minn dawn għandna wkoll żimel ieħor hemmhekk li jista' qiegħed jinexxielu jieħu il-kmand ta' din it-tiġrija dan huwa il-numru 6 Fan Fan Cash hemmhekk misjuq minn Lungeris Peter Erdej wa Peter Erdej hemmhekk li jinexxielu jieħu l-kmand mela minn dak li huwa Mejlin Lode hemmhekk il-ġerreja norveġiża permess ta' Digital Life, Floyd Gwibello, Digital Life, f'dik għal-ordni tielet pozizjoni mal-naħa ta' rejl hija għal-Malti Jean-Claude Pace hemmhekk permess ta' dak li huwa il-numru 3 Jacchino mbagħad mal-naħa ta' barata dawn qiegħed javvanz hemmhekk dak li huwa il-żimel bil-numru 11 huwa hemmhekk Irazu Derax misjuq mill-Iżvediż Malte hemmhekk Hand Fast li bħalissa jinsab tnejn fuq in-naħa ta' barra fil-mikxuf wara ħitella l-Floyd Gwibell ta' Jeroni Fuster Andrew mbagħad f'dikal ordni żwiemel oħrajn fosthom hemmhekk għandna lil dawk li huma il-żwiemel hemmhekk Belġjan propju wkoll il-ġerej Belġjan li huwa Floris Van Dabile hemmhekk permezz ta' Evander Maybe u mbagħad f'dikal ordni hemmhekk żwiemel oħrajn fosthom għandna lil Vasco Derpe ta' Teo Briand li tila wara hemmhekk parteċipanti oħrajn fosthom dak Awstrijak hemmhekk li huwa Jonas Steiner permezz ta' Joy Onico kif dawn iż-żwiemel komplu tilgħin dejjem f'din għal-ordni għawek f'din il-fazi tal-tiġrija qed inkomplu naraw lil dawn il-parteċipanti li issa jidħlu fil-dritt tal-faċċata kif għandna propju dak li huwa il-leader li dejjem jinsab forsi xi ftit aktar taħt pressjoni f'din il-fażi tal-tiġrija hemmhekk għandna
dejjem lill-Peter Erdej permezz ta' Van Van Cash li jinsab fuq quddiem issa taħt l-attakk ta' dak li huwa propju il-żimel. Mal-naħa ta' barra tiegħu hemmhekk propju numru 2 Digital Life ta' Mejlen Lode qed isib l-ispazju mal-naħa tar-rejl Jean-Claude Pace permezz ta' dak li huwa il-żimel tiegħu jekk ieno però għandu bżonn l-ispazju biex jibda l-attakk tiegħu mal-naħa ta' barra veloċ immens hemm il-ġakett hemmhekk Irlandiża għal dak li huwa Imanol de Mungoxi huwa Jonathan Cowden hawnhekk li qed idur fuq quddiem din il-faża tiġrija Jonathan Cowden għall-Irlanda hemmhekk minn dik li hija propju Digital Life u Mejlen Lode hawnhekk huwa Jonathan Cowden u Imanol de Mungoxi jinsab fuq quddiem qed jiġi tiret pozizjoni hemmhekk il-ġerej Malti Jean-Claude Pace permezz ta' Jacino joħroġ rebbieħ hawnhekk proprju Imanol de Mungoxi għall-ġerej Irlandiż illi b'hekk jala hawnhekk rebbieħ ta' din it-tiġrija. It-tieni post għall-numru 2 Digital Life mbagħad kellna it-tielet pożizzjoni għad-debba Flair de Blay ta' Jim Veldman, ir-raba' post għandu jmur għandil Malti Jean-Claude Pace li permezz ta' Jacino jala fir-raba' pożizzjoni ta' din it-tiġrija. Kif sajtu taraw rebħa netta però għal dak li huwa Imanol de Mungoxi jumin l-Irlandiż Jonathan Cowden. Jonathan, in the first race you were disqualified, so you didn't get any points, just one point. But now you've done it really well. You have won this race with this horse, number 7, Imanol de Mungoxi. He was not one of the favorites to win this race, as in fact, this horse had not yet won a race in Malta, as this was his first fifth showing. Did you get any instructions prior to the race? They just said he was a bit slow starting away and just let him roll into it and he'll keep going for me. He says, just keep at him. And luckily enough, I was slow away, but I got into a nice position. And I just as he started passing horses, he got a bit more confident. So when I was going down the back, I thought I was having a good chance and he was running well for me. And then luckily enough, he kept going all the way to the line. So delighted. What do you think so far of our racetrack here? Is it different from what you are used to driving in Ireland? Yeah, it's a lot better. We only have a half mile, 800 meters at home, so to be out in a 1,000-meter big track, it's great to be out there. And what do you think are your chances in the other two legs left in this championship? I think the next one, from what I looked at, I think he's a point scorer. If I can get close enough and get points, I'll be good. And I think my last horse has a good chance, so hopefully he can come back and win a game for me. Titlaq ukoll il-tielet leg tal-UET Championship for Apprentices hawnhekk tiġrija s-sitt waħda tal-programm tagħna hawnhekk tiġrija riservata żwiemel tal-klassiko per fejn hawnhekk għandna dik li hija il-Fintech UET Championship for Apprentices. Lek numru 3 bin-numru 1 għandna l-Goldwyn du Bocage, 2 Kali Magdalon bin-numru 3 Eri de l'Ormeli, Violil bin-numru 4, bin-numru 5 Fakir Demon, 6 Gina Virgil, bin-numru 7 Ellipsi Sam, 8 Ulk Dotti, bin-numru 9 Idolin, 10 First Light, 11 Dil de Marso, 12 Tende Xal, bin-numru 13 insibu l-Kutinju għawek, bidu uffiċjali ta' din il-tiġrija kif qegħdin taraw, bidu tajjeb għawek għal dak li huwa l-ġerej Franċis Teo Briand li qiegħed isuq għawek propju il-numru 7 Debba Ellipsi Sam li kollha tluq tajjeb għawek f'din il-bidu ta' din il-tiġrija mal-naħa
taġewa tijaw mbat kellu zbima l-ohrajn li wkoll bdew tajbin hemmhekk mal-naħa tara il-fostom dak li kien hemmhekk Mads Henriksen permezz ta' Kali Magdalon illi mar fit-tieni hemmhekk post fil-pocket ta' wara l-leader ma dawn imbagħad għandna lill-Fakir Demon huwa Jean-Claude Paċ illi tila hemmhekk tnejn fuq naħa barra fil-mikxuf segwu mbagħad dak li huwa il-numru wieħed ta' Golden Dubocage misjuq mill-Isvediż Malte Handfast hemmhekk dik li huwa żimel fir-raba' pożizzjoni bħalissa attakk mill-naħat ta' barra qiegħed jasal hemmhekk minn dak li huwa żimel bil-numru 8 u l-Gdotti wa Peter Erdeja u hekk il-ġerrej Ungeris li avvanza allura mal-leaders ta' din il-tiġrija jagħti wkoll dar wara l-mini segwi lill-Malti Jean-Claude Paċ infakrukom li hawnhekk qiegħed qabbinat ma' Fakir Demon hekk kif dawn iż-żimel daru għal dik li hija l-gurva tal-naħa ta' Xellug tagħna u hekk ser jerġgħu jingħaqdu magħna fid-dritt ta' quddiemna meta ser ikun għadda l-ewwel 1000 metru ta' din il-tiġrija fuq quddiem għad hemm dejjem ellipsi sam ta' Tio Briand segwita ma' naħa barra tagħha minn dak li huwa hemmhekk Ulk Dotti ta' Peter Erdej u mbagħad isegwu f'dik għall-ordni hemmhekk żwiemel oħrajn fosthom Fakir Demon li għandu ma' naħda ġewwa tiegħu lil Kali Magdalon mbagħad wara dawn Gina Birgil tal-Olandis Jim Veldman segwita wkoll hemmhekk minn parteċipanti oħra fosthom Goldwyn Dubocage ta' Malte Handfast mbagħad insibu hemmhekk mal-naħa ta' wara dawn żwiemel oħrajn li tilgħin tajjeb f'din għall-ordni fosthom Dile De Marsoli issa qed jara wkoll żwiemel oħrajn mill-grupp tal-naħa ta' wara qegħdin jippruvaw javvanzaw f'din il-fażi tal-tiġrija kif proprju issa dawn iż-żwiemel daħlu għall-aħħar 700 metru b'hawnhekk għandna dejjem fuq quddiem lil Tio Briand permezz ta' ellipsis għam isegwi mbagħad in-naħa ta' barra tiegħu Ulk Dotti isegwu wkoll f'dik għall-ordni hemmhekk mal-naħa tar-rejl infakrukom għad hemm dejjem Kali Magdalon qed titlob għall-ispazju hawnhekk f'din il-fażi tal-tiġrija l-istess qed jagħmel Fakir Demon da' Jean-Claude Paċ li bħalissa huwa xi ftit magħlu hemmhekk mal-naħa ta' barra tiegħu qiegħed javvanza żimel ieħor hemmhekk li qiegħed jipprova iżommu hemmhekk magħluq sa din il-fażi tal-tiġrija proprju hemmhekk kellu mal-naħa ta' barra tiegħu lil Debba Gina Berġil li issa joħroġ hemmhekk Fakir Demon jibda l-attakk tiegħu mal-naħa ta' barra huwa Jean-Claude Paċ hawnhekk li qed imur fuq quddiem fl-aħħar 200 metru ta' din it-tiġrija Fakir Demon hawnhekk jimkien ma' Jean-Claude Paċ insab fil-kmant hawnhekk minn dak li huma il-żwiemel kompetituri tiegħu għandna wkoll il-vistin finali hawnhekk mill-isbaħ għal dawn iż-żewġ parteċipanti huwa Fakir Demon hawnhekk minn dak li huwa il-kompetitur tiegħu mal-naħa ta' barra hawnhekk il-numru 9 proprju hawnhekk ikollna l-rebħa għal idolin ta' Jonas Steiner hawnhekk għall-Awstrija li jirnexxila finalment toħroġ rebbieħa quddiem dak li kien Fakir Demon ta' Jean-Claude Paċ Jonas Steiner għall-Awstrija jirnexxilu mela fl-aħħar momenti jisraq ir-rebħa lil Fakir Demon u dak li huwa Jean-Claude Paċ fi tielet pożizzjoni baqgħet tissielet sal-aħħar hemmhekk baqgħet jsielet Dile De Marsau ta' Flores Van da Biel hemmhekk li jkompli jinistgħu ngħidu hekk tajjeb fil-dritta finali, però fuq quddiem ir-rebħa għandha tmur għal dik li hija id-debba idolin illi kienet qiegħda tagħmel ukoll it-tielet dehra ġewwa pajjiżna għal dak li huwa Jonas Steiner għall-Awstrija minn Jean-Claude Paċ u Fakir Demon. Jonas, congratulations first for this nice victory. In the first two races, you were third and you were disqualified in the second leg. Now you had this victory. Did you get any special instructions before the race? Gute Rennen, diese dritte. In die erste Rennen, sie haben eine gute Prestation, in zweite Rennen, sie haben eine Disqualifikation. In der dritten Rennen haben sie sprechen mit dem Besitzer, mit dem Trainer, bevor die Rennen? I can English, yes. Also. Right. Yeah. Yes, I speak before with the owners and they say it's good horse and I only must wait and I not give too much risk in the start. And I wait and last 500 I start to drive the horse and it was very good. And this for me inside was also, but this come a little bit outside, I was a little bit scared with this jump, but it was everything good and this is good horse. In the finishing straight, the Maltese driver was a bit too much far away from you. Did you think that you would be getting the victory today? The race is finished when you go over the line and this is what you must always have in head. Thank you.
Juri, għawek edin naraw diklija il-raba leg tal-UET Championship, għawek għal-ġerreja apprentisti tiġrija tal-klassi bronz. L-aħħar tiġrija nistgħu ngħidu hekk il-ġerrej Malti kif diġà edna jinsab fuq quddiem f'dana il-kampjonat, għawek bin-numru wieħed se nisibu lil-Lajos Juro, tnejn fuq Gudrizil, tlieta Cesarus Della, erba' Eros Deck Levens, ħamsa Queenswood, sitta Friend, seba' Enzo Dupertwi, tminja Epona Dubwi, bin-numru disa Viking Tusarton, 10 Emissoro, bin-numru 11 Professor 12 Dalar Deli Tonnu 13 għanna l-Hurricane għawek. Bidu uffiċjali ta' din il-tiġrija bidu tajjeb għawek għal dak li huwa il-numru 6 Friend ta' Mailin Loden, tibda wkoll tajjeb hemmhekk Eros Deck Levens illi jinsab mal-naħa ta' rej l-ġerrej Irlandiż propju Jonathan Cowden. Mbagħad f'dik l-ordni għandna wkoll il-Enzo Dupertwi ta' Sakkari Talika u Epona Dubwi li wkoll bdiet tajjeb din il-fażi tal-tiġrija tinsab fir-raba' post tal-ġerrej Malti. Jean-Claude Paċ għawek li bħalissa jokkupa mela il-raba' pożizzjoni wara dawn imbagħad żwiemel oħrajn għandna fosthom hemmhekk il-numru 2 ta' fuq Gudezil Mads Henriksen li jinsab bħalissa fil-ħames pożizzjoni segwit min-naħa tiegħu minn Lajos Juro mekk kif ukoll dak li huma il-ġerejja ukoll li huma ta' Spanja hemmhekk qegħdin naraw li l-Jeroni Fuster Andreu permezz ta' Queenswood segwit minn Val Jim Veldman ta' Viking Dusarton il-ġerej Olandiż il-mannaħa ta' barra tiegħu jara lil-Liza Sophie Zimmer il permessa Dollar Deli Ton tinsab bħalissa fil-seba pożizzjoni hawnhekk minn laħa ta' wara qed jipprova wkoll jitlaq Theo Briant il-ġerrej Franċiż hawnhekk li qed isuq proprju lil dak li huwa il-Zimmer Professor li qed jitlaq b'saħħtu hawnhekk din il-faża tiġrija jinqala' qablu. Però hemmhekk il-ġerrej Mads Henriksen il permessa ta' fuq Gudezil jipprova jattakka f'din il-fażi tal-tiġrija fuq quddiem dejjem iżhom postu, però hemmhekk Friend li flimkien ma' dak li huwa Mailin Loden il-ġerejja Norveġiża jinsab tila tajjeb hemmhekk f'dik li hija l-ewwel pożizzjoni imbagħad qegħdin naraw żwiema l-oħrajn qegħdin jippruvaw javvanzaw f'dik l-ordni hemmhekk fosthom hemm ukoll il-ġerejja illi qegħdin jippruvaw jissieltu għall-kmand ta' din it-tiġrija fosthom fuq quddiem qegħdin naraw hemmhekk imur professor ta' Theo Briand li jista' jidħol fi-ftit ta' diffikultà hawnhekk f'din il-fażi tal-tiġrija l-istess kif għamel hemmhekk il-propju dak li huwa il-żimel bin-numru 2 fuq Gudezil biex ma' naħa ta' barra joħroġ hemmhekk Jonathan Cowden permezz tal-żimel tiegħu hemmhekk li huwa proprju Eros Deck Levens li issa mar fuq quddiem attakka welep hemmhekk li sfida ta' Friend segwu u mbagħad żwiemel oħrajn fosthom il-numru 12 hemmhekk ta' Dollar Deli Ton ta' Liza Zimmer hemmhekk għandna wkoll fir-raba' pożizzjoni l-avvanz ta' dawk li huma żwiemel oħrajn fosthom Lajos Juro kif ukoll mal-naħa ta' barra qiegħed javvanza tajjeb hemmhekk Jim Veldman permezz ta' Viking Dusarton fuq quddiem. Però hemm professor hawnhekk għal Theo Briand hawnhekk skużawni għal Jonathan Cowden għandna l-Heros Deck Levens li jinsab fuq quddiem Heros Deck Levens u Jonathan Cowden fil-kman ta' din it-tiġrija hawnhekk jidher se joħroġ rebbieħ għal darb'oħra hawnhekk propju dak li huwa il-ġerrej hawnhekk Jonathan Cowden li joħroġ rebbieħ f'din it-tiġrija propju hawnhekk permezz ta' Heros Deck Levens u mbagħad kellna dawk li huma il-ġerrejja l-oħrajn li ssieltu nistgħu ngħidu hekk għal pjazzamenti fosthom. Hemmhekk rajna wkoll dak li kien il-ġerrej Żvediż Mats Halfast permezz ta' Hurricane illi prova mill-aħjar li seta' sabiex laħaq ma' dawn ta' quddiem hemmhekk kif ukoll żwiemel oħrajn illi b'dan il-pjazzamenti ser jagħtu il-punti tagħhom lill-ġerrejja rispettivi u minn hemmhekk nistgħu naraw ukoll minn ser joħroġ rebbieħ għal dan l-UET Championship for Apprentices. Of all, well done once again for this second win from four races that we had this afternoon from this international championship, this time with Heros Deck Levens, one of those horses that started as one of the favorites coming from two wins in a row, and you managed to get also the third win with this horse, especially after increasing your speed and the pace during the last 500 meters. Well done. Cheers, thanks very much. No, it seemed a nice course going into it, and the driver that usually drives him was very confident that he'd be there, thereabouts, so I'm just delighted I could get the job done. Yes, during the last 300 meters then, when you took the lead with Heros Deck Levens, you also managed to open a three-length lead that definitely helped you out to win comfortably this race. Yeah, he was always traveling well in behind the leader, and I thought from the form, he could be prone to coming back, so I wanted to try and get out down the back, and then a few gallopers just moved out of my way and made it a bit easier, and
yeah, he picked up very strongly from there, and I was delighted going around the last bend anyway. Yes, Jonathan, definitely this is going to be one of your memorable visits in Malta. From four international races, you managed to win two of them. Yeah, no, I was delighted coming into it. I thought I had a few chances, but it's always hard going against the top apprentices from other countries, so I'm just glad I could win a couple. Well done, Jonathan. Thank you very much. Xira illi nieħdu kumment ukoll minant Jean-Claude. Jean-Claude, tirrappreżenta l-pajjiżek, home, pressure iktar, żgur, mill-li kieku,
qed issuq barra għaliex tkun taf li għandek il-Maltin kollha qegħdin warajk, speċjalment għaliex dan il-kampjonat ilhom ħafna jistennew illi jkollna parteċipazzjoni fih. Però naħseb meta telgħu il-Polots, forsi ma kontx daqshekk qalbek qawwija li tista' tirbaħ. Fimni biex ngħidlek id-dritt. Kif qed tgħid inti kell-qalba moqtuwa ħafna. Imma llum urewna l-iżwiemel ma tix titħaddet fuqhom għax mhux ma kelli żwiemel tajbin, iż-żwiemel ta' kulħadd tajbin, ifhimni. Imma nemmen ma kellix dawk iż-żwiemel biex nipparteċipa tajjeb. Il-favorina naqqax xogħol għax hekk ix-xogħol ma jgħinek x'naqra ma taħdimx u ġieni kollox eżatt u għall-lavorja ma laqqax tiċri jemma xorta rbaħtax bil-places u hekk. U ħadd tpiċċir ħafna. Stedina sabiħa ħafna, naħseb li nibqa' niftakarhom omri. Nirringrazzja kulħadd, l-owners, il-min issupportjani. Qed narak emozzjonat bir-raġun, però naħseb forsi l-ikbar diżappunt li kellek fit-tielet ħid hekk kif qabduk fuq il-ġister. Iwa qed naħseb ħanirbaħ waħda f'nofs id-dritt qed mhux ħajabduni. Imma minn nofs id-dritt sal-ġister hemm ħafna. Ma setgħux jgħaddu qabadni. Tibda wkoll dik li hija il-ħames tiġrija tal-programm, il-ħames tiġrija riservata għal żwiemel tal-klassiku l-arda l-boħra għaddejna għal dak li huwa l-Johnny Walker Cup għal dawn iż-żwiemel. Ovvjament sponsor ewlieni wkoll ġewwa pajjiżna għal din it-tazza annwali hawnhekk bin-numru wieħed għandna l-Baxter Duclos Nate Checkito de Jupil bin-numru tlieta Venale, erba' Amaral de Bolio bin-numru 5 Debutant El Popov, 6 French Gold bin-numru 7 Carlos Stefani bin-numru 8 Atu Demon Brun, 9 Firejack Devjet, 10 Emily E bin-numru 11 Derby Speed hawnhekk bidu uffiċjali qegħdin naraw hemmhekk il-bidu tajjeb għal dak li kien Baxter Duclos Brian Healy qiegħed jistenna parteċipanti ieħor man-naħa ta' barra tiegħu biex jagħti hemmhekk jagħmel l-unuri. Jezmar Gafa permezz ta' French Gold illi bla diffikulta ta' xej ipoġġi lill-żimel tiegħu fuq quddiemela minn dak li huwa Baxter Duclos. Mbagħad f'dik l-ordni hemmhekk żwiemel oħrajn li jkomplu t-line nistgħu ngħidu hekk fl-ewwel postijiet ta' din il-tiġri għandna l-Carlos Stefani hemmhekk fit-tielet pożizzjoni ftit ta' diffikulta kellu El Popov biex bekk jinqala l-barra minn din il-tiġrija hemmhekk Ryan Scicluna fir-raba' pożizzjoni jgħaddi bekk dak li huwa Nikola Skawki permezz taż-żimel tiegħu Derby Speed. Mbagħad għandna lil Michael Ellul illi mal-naħa tal-rejl ukoll f'saħab bħalissa fil-sitt pożizzjoni hemmhekk permezz ta' Debba Emily E illi tinsab bħalissa f'daka il-pożizzjoni warajha u mbagħad għandna lin-numru 9 ta' Kaylin Borch Firejack Devjet maqtuwajn xi ftit lura, żwiemel oħrajn fosthom Amiral De Bolio kif ukoll dak li huwa il-numru 8 Atu Demon Brun. Kif dawn iż-żwiemel sa ngħidu hekk iżommu il-grupp ta' quddiem pjuttost kompatt ta' pożizz dak li għanna fuq in-naħa ta' wara fejn ovvjament qegħdin naraw żwiemel aktar miftuħin fuq quddiem huwa dejjem French Gold li s'issa għadu nistgħu ngħidu hekk mingħajr ebda oppożizzjoni fil-kmanta din it-tiġrija waraħ għandna lil Baxter Duclos għan-naħa ta' barra javvanza El Popov illi Ryan Scicluna nexxilu jżomm f'din it-tiġrija minn dak li huwa Carlos Stefani u Emily E mbagħad għandna lil Derby Speed u Firejack Devjet biex bekk din il-fażi tal-tiġrija nkomplu t-lajn dejjem f'din l-ordni dawn il-parteċipanti li bihom din naraw hemmhekk l-aħħar 700 metru ta' din il-tiġrija fejn dejjem qatt għandna lil dawn il-żwiemel illi tillajn nistgħu ngħidu hekk f'din għall-ordni huwa dejjem nistgħu ngħidu hekk French Gold illi jinsab fil-kmand solidu minn dak li huwa propju Baxter Duclos. Mbagħad għandna wara dawn hemmhekk lil Carlos Stefani issa wkoll man-naħa ta' barra qed avvanza Emily E minn Derby Speed u Firejack Devjet huma sitta li qed jissieltu għall-ewwel erba' pożizzjonijiet biex ikollhom it-ticket tagħhom għal dik li hija hawnhekk is-semifinali tal-Johnny Walker Cup għaż-żwiemel tal-Classic Gold. French Gold qed jipprova jaħrab hawnhekk f'din il-faża tal-tiġrija. Jezmar Gafa talbu iżid fil-pass jiftaħ tlettu li jidvantaġġ minn Baxter Duclos li qed isegwi tajjeb u jsiret għat-tielet pożizzjoni flimkien ma' Carlos Stefani. U mbagħad għandna hemmhekk lil dik li hija Emily E Derby Speed man-naħa tar-rejl French Gold hawnhekk batta xi ftit però s'issa għadu b'saħħtu biżejjed biex iżomm ir-rebħa minn Carlos Stefani Derby Speed u Firejack Devjet illi iżomm forsi biftit ir-raba' pożizzjoni hemmhekk minn Baxter Duclos hawnhekk tiġrija sabiħa għal dan iż-żimel ta' Jezmar Gafa French Gold. Żimel pjuttost ġdid ukoll ġewwa pajjiżna li nexxielu hawnhekk wara t-tielet u raba' post l-aħħar żewġ tiġrijiet tiegħu illum
joħroġ rebbieħ. Quddiem dik li hija hemmhekk proprju l-żimel bil-numru 7, id-debba Carlos Stefani, derby speed fit-tielet post, raba post għal dak li huwa Firejack de Viet. Kif għadna kif għalaqna il-leg numru 4 tal-UET Championship for Apprentices, ovvjament tmim l-isbaħ ta' dana il-kampjonat li kirritorna ġewwa pajjiżna hawnhekk insamlu hekk wara 28 sena u organizzazzjoni metikoluża u eċċellenti li għadna kif rajna ta' dan il-kampjonat hawnhekk għandejna għal dik li hija t-tmien tiġrija tal-programm, t-tmien tiġrija riservata għal żwiemel tal-Classic Gold il-Johnny Walker Cup, din hija r-raba ħid proprju ta' dana il-kampjonat kif diġà tafu bin-numru 1 għandna l-Żarof de Getz, 2 Furjo bil-numru 3 għandna Rejzius. 4-5 o'clock, 5 excellentissim, bil-numru 6, għanna l-Duk de la Mor, 3-7 Bounty Rock, 8 Boston Wiesel, bil-numru 9, Elixir du Bocage, 10 Espoir Cayeri, bil-numru 11. Enfantin, infakrukom, u ma dejjem dawk li huma l-ewwel erba li se jirnexxilhom jagħmluha għall-fażi tal-semifinali hawnhekk tluq kif sajtu taraw wieħed eċċellenti ta' din il-tiġri għalkemm tlifna wieħed mill-parteċipanti hemmhekk li kien proprju 5 o'clock meta fuq quddiem qegħdin naraw bħalissa hemmhekk lill-xeriż Farrugia permezz ta' Furjo li qiegħda tagħti il-lead lil Great Zeus il-żimel hawnhekk li tila mal-naħa ta' barra biex bekk ikunu li issa jinsab fil-lead huwa Great Zeus mela minn Furjo mat-mannaħa ta' barra ta' dawn Charles Camilleri permezz ta' Elixir du Bocage li qiegħed bħalissa hemmhekk jillidja f'din il-tiġrija jirnexxielu jieħu l-kmand proprju issa hemmhekk Elixir du Bocage minn Great Zeus u Furjo. Mbagħad għandna hemmhekk lill-parteċipanti l-oħra li jkomplu jsegwu dejjem f'dik l-ordni fosthom Żarof de Getz dejjem għall-naħa ta' rejla kif min-naħa ta' barra jibda joqrob hawnhekk Duk de la Mor 3, Duk de la Mor 3 li ġej tnejn fuq naħa ta' barra fil-mikxuf għal din il-tiġrija fejn għandna waraħ lil dak li huwa ddilingat permezz ta' Bounty Rock tiġrija li tkompli tila distaw ngħidu hekk dejjem f'din l-ordni hawnhekk għal dawn l-aħħar 1000 metru ta' din il-tiġrija fuq quddiem dejjem insibu lil dak li huwa Charles Camilleri permezz ta' Elixir du Bocage li jkompli itella lil dawn il-parteċipanti dejjem f'din l-ordni hekk kif issa narawhom nistgħu ngħidu hekk joqorbu hemmhekk Duk de la Mor 3 fil-pocket ta' wara leader dejjem Great Zeus li qed jipprova jżomm il-pass ma' dawk ta' quddiemu għandu l-Bounty Rock man-naħa ta' barra tiegħu li wkoll hija f'pożizzjoni tajba f'din il-fażi ta' tiġrija minn Furjo u mbagħad għandu man-naħa ta' barra tiegħu hemmhekk fil-ħames post lil dak li huwa Boston Wiesel min-naħa ta' wara qegħdin jippruvaw joqorbu żwiemel oħrajn fosthom hemmhekk għandna dawk li huma il-parteċipanti bħal huwa proprju il-numru 6 hemmhekk numru 6 sawni 5 excellentissim qed jipprova jitlab saħħtu f'din il-faża tiġrija fuq quddiem ma nbidel xejn għad hemm dejjem Charles Camilleri u Elixir du Bocage fuq quddiem minn Bounty Rock issa wkoll jipprepara l-attakk tiegħu għandna numru 8 proprju hemmhekk Boston Wiesel u Pierre Kashkiri hemmhekk qed jipprova jitla' tlieta fuq in-naħa ta' barra idur ma' dawk li huma Elixir du Bocage u Bounty Rock hawnhekk f'din il-faża tiġrija Elixir du Bocage jerġa' jieħu sprint tajjeb però li jarah jakkwista il-vantaġġ Elixir du Bocage u Charles Camilleri se joħorġu rebbieħa hawnhekk f'din il-tmien tiġrija tal-programm, tmien tiġrija riservata għal żwiemel tal-Classic Gold Johnny Walker Cup il-ħit numru 4 kif sajtu taraw hemmhekk rebħa tajba għal dan iż-żimel Elixir du Bocage illi rnexxielu jillidja mill-bidu sal-aħħar hemmhekk minn l-istess dak li huwa il-żimel proprju fit-tieni pożizzjoni ta' Pierre Kushkiri kif għedna in-numru 8 Boston Wiesel Bounty Rock it-tielet post raba post tal-Furjo. Titla wkoll dik li hija d-disa tiġrija tal-programm hawnhekk tiġrija wkoll għall-Classic Gold fejn għandna
Johnny Walker Cup, heat numru 5 nħomblu b'dana il-kampjonat mill-aktar interessanti għażwimel tal-Classic Gold b'numru wieħed Etna Dulupin 2 Dream Tour Gold li ta' Glen Boko, 4 Zidane DE bil-numru 5 Fangio Madrik, 6 Faz de Brusse bil-numru 7 Eagle Bibo Cert, 8 Crystal Pergi, 9 Eurythmic Sisu bil-numru 11 Dessert Compria wek. Bidu tajjeb għal Clint Vassallo permezz ta' Faz de Brusse li għawek qed jirritorna propju f'din il-tiġ għal lead mek fejn umbat għanna wara mek partecipanti oħra fostom Dream Turgo fejn qed insibu propju l-dan il-partecipanti li mar mill-ewwel propju wara dar il-leader. Biex umbat din naraw hawnhekk dak li huma partecipanti oħra tilajn anke mill-naħat ta' barra wara li kien il-kambjament fuq quddiem b'dak li huwa Theo Briand u Crystal Pierji li mħa il-lead ta' din il-tiġrija biex imbagħad inkomplu hemmhekk f'dik l-ordni partecipanti oħrajn din naraw hawnhekk dawn iż-żwiemel javviċinaw lill-leaders tal-tiġrija fejn ovvjament kellna wkoll kambjament ieħor hemmhekk dak li huwa issa il-leader huwa numru 5 Fangio Madrig missju minn propju Eman attar ta' wek li jinsab fil-kman ta' din it-tiġrija qudiem Crystal Pierji kif żmien oħrajn qegħdin jaqorbu mal-naħat ta' barra wek f'din il-fażi tal-tiġrija, faż de Brussej żomm it-tielet pożizzjoni mbagħad mal-naħat ta' barra tiegħu qiegħed joqrob hawnhekk il-żimel bil-numru 4 Zidane DE ta' Christopher Grech. Biex imbagħad f'dik l-ordni għandna li l-Eagle Bibo Cher segwu mbagħad Dream Turgo. Dessert kumpri segwu mbagħad Etna Dulupin u l-aħħar żewġ parteċipanti Glen Boko u Eurythmic Sisu li kellu ftit ta' diffikultà fil-bidu din it-tiġrija mal-karozza tatlu kien lura ħafna però issa ingħaqad mal-grupp tal-parteċipanti li jinsabu fuq quddiemek kif f'din il-fażi tal-tiġrija nkomplu għaddejn hawnhekk dawn iż-żwiemel li issa jaffaċċjaw għal darb'oħra il-dritt tal-faċċata dejjem fil-kmanta tagħna lil dak li huwa il-żimel hemmhekk li qiegħed iżomm il-lead biex hekk imbagħad qegħdin naraw il-pressjoni fuq u issa tiżdied infatti sakemm ngħid l-isħem ta' Fangio Madrig dan diġà tilef il-lead hemmhekk għal dak li huwa l-isprint ta' Glen Boko li flimkien ma' Paul Gallia jnexxielu jmur fuq quddiem wara li nqala' nista' ngħidu hekk mill-pożizzjoni li kienet jokkupa fl-aħħar kważi pożizzjoni ta' din it-tiġrija Zidane DE hemmhekk qed jipprova jagħmel pressjoni Eurythmic Sisu wkoll tiela u ma' kollha dawn żwiemel li kienu qegħdin fuq il-naħat ta' wara ta' din il-tiġrija finalment qegħdin naraw li Glen Boko qed jiftaħ il-vantaġġ minn Zidane DE. Glen Boko jidher hawnhekk li għandu kontroll assolut ta' dawn l-aħħar 100 metru għalkemm Zidane DE issa ġejb saħħtu għalih. Huwa Zidane DE hawnhekk qed ikun aktar veloċi, Zidane DE hawnhekk finalment joħroġ rebbieħ, Zidane DE ta' Christopher Grech minn dak li huwa Glen Boko ta' Paul Gallia li kien rebaħ tliet tulijiet kważi kif dar fid-dritta finali, però Zidane DE baqa' jżid bil-mod il-mod rnexxielu finalment jeleb lil dak li huwa Glen Boko tielet post imur għal żimel Crystal Pierji Faz de Brusse jagħla hemmhekk fir-rebgħa pożizzjoni ta' din il-tiġrija fejn kif rajtu joħroġ rebbieħ hawnhekk bil-tmim finali mill-isbaħ hawnhekk żimel Zidane DE, Zidane DE minn Glen Boko, Crystal Pierji u Faz de Brusse. Tentattiv ieħor tatlu għal din l-għaxar tiġrija tal-programm, programm kif għedna li fih propju il-totalità ta' 12 il-tiġrija fih hawnhekk għandna propju din l-għaxar waħda li taħbat ukoll propju dik li hija s-sit ħid għal żwiemel propju tal-klassi Gold hawnhekk f'dawk li qegħdin jipparteċipaw propju fil-kampjonat Johnny Walker għal din il-klassi bil-numru 1 hawnhekk din is-sit ħid għandna Dreams Happen mbagħad bil-numru 2 insibu hawnhekk lil dak li huwa Quite Ewood 3 El Gusto 4 Padron Kloster 5 Gordon Quick 6 Diaz Derpe bil-numru 7 għandna lil Appreciated bil-numru 8 mbagħad insibu lil Max Smiley 9 Forma de Blurry bil-numru 10 Ciroko, Dovillier, 11, Vaster Bokober hawnhekk. Bidu uffiċjali għal din it-tiġrija ra lil Diaz Derpe jispara mill-ewwel fuq quddiem żimel veloċi bħal dejjem hawnhekk għal Cliff Verticaler nexxielu imur jokkupa il-pożizzjoni ta' quddiem man-naħa tar-rejl qegħdin taraw
il-ġewwa mill-korsa żiema li safa diġà skwalifikat biex bekk dak huwa proprju n-numru 9 il-darba forma de Blari li tabbanduna issa proprju il-tiġrijem hekk f'sani dwek manuvra ftit perikoluż hemmhekk għall-ġeż Margafa jidher li kollox b'wiċċ il-ġid iż-żimel tiegħu nixilu joħroġ il-barra hemmhekk mill-kumplament taż-żimel l-oħrajn iżomm il-pożizzjoni ta' quddiem id-djad żderbe wara dejjem għandu lil Quite Ewood u mbagħad mal-naħa ta' barra hemmhekk żwiemel oħrajn li tilgħin tajjeb f'dik għall-ordni hawnhekk għandna proprju lil Max Smiley li qed jipprova jieħu l-kmand ta' din il-tiġrija f'din il-fażi huwa Paul Gall hemmhekk li qiegħed jasal ras imbras mal-leader tal-tiġrija wara qiegħed itella parteċipanti oħrajn fosthom Ċirocco Dovilliera l-Herman McKay wara dan u mbagħad insibu lil iż-żimel ta' Charles Camilleri proprju hemmhekk Vasterbo Kober fuq quddiem però dejjem Diaz derpe minn Max Smiley mbagħad għandna lill-parteċipanti l-oħra li komplu tilgħin dejjem f'dik għall-ordni hawnhekk f'din il-fażi tal-tiġrija nista' ngħidu hekk tiġrija li diġà tilfet numru ta' parteċipanti li f'din il-pożizzjoni ma tantx jistgħu jissieltu għar-rebħ ta' din it-tiġrija hemmhekk għandna żwiemel ukoll li safgħu diġà skwalifikati fuq quddiem jibqa' dejjem hemmhekk iż-żimel Diaz derpe akkumpanjat minn Max Smiley u Quite Ewood li żomm il-pożizzjoni ta' wara hekk kif dawn iż-żimel daħlu għall-aħħar nistgħu ngħidu hekk 600 metru ta' din il-tiġrija u hekk il-kompetizzjoni tibqa' waħda tajba però dak li huwa Diaz derpe jibqa' f'kontroll assoluta u hekk tal-avversarji tiegħu hekk kif issa dawn iż-żimel qegħdin joqorbu hawnhekk għall-aħħar 350 metru wa dejjem Diaz derpe minn Max Smiley Quite Ewood qegħdin taraw hemmhekk li Diaz derpe jerġa' jisprint hawnhekk jipprova jaqta' lil dawk li huma l-insegwituri tiegħu Max Smiley qed jipprova iżomm il-tieni pożizzjoni hemmhekk għandna wkoll il-Ċirocco Dovilliera li jista' tela' tlieta fuq in-naħa barra anke erba' fuq in-naħa barra biex jipprova jagħmel l-assalt tiegħu fuq quddiem Diaz derpe qiegħed inaqqas xi ftit hawnhekk Max Smiley qed jerġa' jagħmel l-aħħar tentattiv tiegħu mal-naħa tar-rejl Max Smiley hawnhekk mal-naħa ta' barra mbagħad għandna lil Rodney Gall hawnhekk permezz tan-numru wieħed Dreams Happen li finalment kien l-aktar veloċi hawnhekk dbandal xi ftit dak li kien il-leader Diaz derpe biex imbagħad ta' ċans illi jgħaddi min-naħa ta' ġewwa proprju dak li kien il-żimel Max Smiley min-naħa ta' barra Dreams Happen finalment ikun Dreams Happen li nexilu jaħtaf hemmhekk ir-rebħa ta' din it-tiġrija madwar nofs tul mill-istess Diaz derpe u Max Smiley li l-foto finish iddeċidi t-tieni pożizzjoni bejniethom, it-tielet post forsi bi ftit hemmhekk għal Padron Kloster ta' Justin Attard li daħal b'saħħtu bi ftit biex seraq il-raba' post u l-aħħar wieħed validu għas-semi finali minn Quite Ewood. Naddu għal dik li hija s-seba' heat tal-Johnny Walker Cup hawnhekk is-seba' heat minn 8 din hija l-11 il-tiġrija fil-programm tagħna llum fejn kif qegħdin taraw proprju għandna il-bidu wkoll ta' din is-seba' heat s-issa diġà huma 24 dawk li jagħmluha għall-fażi tas-semifinali fadlilna 8 oħra, 4 minn din it-tiġrija u oħrajn minn dik li hija l-aħħar tiġrija tal-programm f'din it-tiġrija però. Il-11 il-waħda bil-numru 1 għandna l-Felicio Dujon Max, bil-numru 2 Defi Orajo, bil-numru 3 mbagħad insibu lil dak li huwa il-żimel hawnhekk ta' hemmhekk Rosy XS, bil-numru 4 Cibairo Dirati, 5 Abriko de Bugi, bil-numru 6 Derby Durzi, 7 Filu Star, 10 Elio Derpe, 11 Choco Garline hawnhekk bidu uffiċjali. Għal din it-tiġrija jara bidu tajjeb hemmhekk lil dik li huwa Defi Orajo li mal-naħa tar-rejl li jmur hemmhekk mill-ewwel fil-kmand u nistgħu ngħidu hekk jirnexxielu hemmhekk jakkwista il-lead qabel dan jinqabes hemmhekk immedjatament minn dak li huwa Cibairo Dirati li flimkien ma' Oliver Briffa ikun hu li issa jinsab fil-lead ta' din il-tiġrija lead li għal darb'oħra jiġi medded hemmhekk minn dan l-avvanz tal-istess Defi Orajo li hawnhekk qegħdin naraw jerġa' imur u jakkwista il-lead għal darb'oħra biex mbagħad kif qegħdin ngħidu Cibairo Dirati għaddi mela fit-tieni pożizzjoni, tielet post tal-naħa tar-rejl għal dak li huwa żimel ta' Jason Zara Felicio
Dġo Max, però manna ħata barra edin javvanzaw zmima l-oħrajn, edin naraw il-Kris Vassallo, permezz ta' Abrigo Dubu G, li jgħat javvanza tajjeb emmek, mal naħata barra fil-mikxuf, għal dan il-parteċipant, waraħ għandu emmek l-Michael Lul, l-Mek, skużawni, dak li huwa redent magro permezz ta' Elliot Derpe, mbagħad isegwu emmek zmima l-oħrajn fostom dak li huwa Choco Garline, mal-uq ġewwa gaġġa emmek manna ħata wara l-Anton Kassar, kif jinqabes minn Derby Durzi, kif ukoll Rosie Access u dak li huwa Filu Star li bdew javvanzaw mill-naħat ta' wara fuq il-naħat ta' barra jippruvaw jibdew jagħmlu il-mixja tagħhom hemmhekk mal-naħa ta' żwiemel ta' qudiem biex bekk f'din il-fażi komplu dejjem naraw lil dawn il-parteċipanti affrontaw il-dritt tal-faċċata, dritt tal-faċċata li hawnhekk qegħdin naraw fih proprju ikolna bidla fil-kmand għal darba oħra din id-darba ikun Ġezmar Gafali nexxielu hemmhekk jieħu il-lid permezz ta' Derby Durzi hemmhekk li jmur fuq quddiem minn Defi Orange u mbagħad għandna f'dik għall-ordni żwiemel oħrajn li komplu jippruvaw javvanzaw hemmhekk qed jippruvaw isibu l-ispazju tagħhom hemmhekk għalkemm se ngħidu hekk biftit reazzjoni ċibajro di ratiki fu kol dak li juwa mek Abrigo dubu ġi et jiftaħ mek tlita fuq il-naħata barra Felicio du Joe Max biex jiprofa jibda l-attak tijaw li stess et jamel Choco Garline li kallu jinqala minn mal naħata rejl fuq u d-dimu għadajem Derby Durzi taħt l-attak ta' Devi Oraġu u Felicio du Joe Max għawek mimmi l-izbaħ ta' din it-tiġrija Rodney Gattu Devi Oraġu mek sakjuton fin nofs Felicio du Joe Max forsi aktar minnom mal naħata barra l-Jason Zara u Jason Zara oraġu biex Jason Zara mek u Felicio du Joe Max fit mimmi l-izbaħ Jirne xilu finalment jaddi l-defi oraġu li kien ħal-kmant f'nofs idrit minn l-istess Derby Durzi li ċeda xiftit fl-aħħar ftit metri u Bekki kollu jikkuntenta bitiret pożizzjoni r-raba post għal Choco Garline ta' Anton Kassar. Ir-rebħa però hawnhekk f'din it-tiġrija tmur għal Felicio du Joe Max bi sprint finali mill-isbaħ għal dan iż-żimel ta' Jason Zara joħroġ rebbieħ Felicio du Joe Max minn defi oraġu. Derby Durzi u Choco Garline f'din il-11 tiġrija tal-programm. Tibda wkoll il-12 u l-aħħar tiġrija tal-programm hawnhekk il-ħit numru 8 minn dak li huwa il-kampjonat Johnny Walker hawnhekk tazza Johnny Walker li ovvjament qegħdin naraw fiha jieħdu sehem dawn iż-żwiemel tal-Klassi Gold hawnhekk se naqdu l-aħħar erba' parteċipanti li bekk ser ikunu qed jagħmlu parti minn dawn il-semifinalisti bin-numru 1 Casino d'Urville Train Da Vinci Bond, bin-numru 3 Cikja Dejja bil-numru 4 Bix Setr, bin-numru 5 Lama Oresk, 6 Elio Deluve, 7 Diamond Ruel, bin-numru 8 Unstitch, 10 Sesilaku, bin-numru 10 Darling Atu, 11 insibu l-Triumph Firm hawnhekk bidu uffiċjali ta' din it-tiġrija bidu tajjeb hemmhekk għal dawk li huma il-parteċipanti kollha fuq quddiem veloċi immens hemmhekk kellna il-bidu ta' dak li huwa n-numru 3 Cikja Dejja hawnhekk tagħha ikun propju il-ġerej kal-karwana li issa jgħat jara mal-naħa tabarati jgħu emmek pressjoni immedjata li għedha tasal minn dak li huwa il-zimel għek ta' Jonathan Farrugia Diamant Duruel għed jiprofa jieħu il-kman ta' din it-tiġrija u jirnex li jgħamil dan propju issa kif għedin taraw wara li għaddew għu nistaw najdu għek madwar 700 metru minn din it-tiġrija. Ftit ta' diffikulta emmek propju għal Cikja Dejja illi bekk ikollha tabbanduna din it-tiġrija mbagħad fil-tieni post iżhom postu emmek. Hekk dak li huwa iż-żimel bis-setr ta' Clifferty Kalleja biex imbagħad hemmhekk qegħdin naraw parteċipanti oħrajn fosthom mal-naħa ta' barra l-avvanz ta' dak li huwa Darling Atu hemmhekk fil-mikxuf għalkemm fi tielet pożizzjoni għandna lil Michael Elul permezz ta' Da Vinci Bond li qiegħed iżhom it-tielet pożizzjoni mal-naħa ta' rejl u mbagħad ma dawn għandna hemmhekk l-avvanz ta' Sesilak flimkien ma' Triumph Firm hekk kif daw żwiemel fadilhom madwar 1000 metru għat-tmiem ta' din il-tiġrija segwiti wkoll minn dak li huwa il-debba End Stitch li qiegħda tajjeb hemmhekk f'dik għal ordni flimkien ma' Lama Oresk kif dawn iż-żwiemel qegħdin jaraw mbagħad l-aħħar pożizzjoni għal dak li huwa Casino d'Urville u il-żwiemel li kien bi ftit qablu hemmhekk kien propju il-numru 6 Elliot Deluve issa qed jibda wkoll javvanza min-naħa ta' wara meta issa fadal madwar 600 metru għat-tmiem ta' din il-tiġrija l-kmant jibqa' dejjem għand Diamant Duruel li jżomm il-lid minn dak
li huwa il-numru 4 ta' B-set rumbat f'dik l-ordni. Komplu għedin naraw għawek il-dik li huma il-zwimel ta' Michael Lule, propju Da Vinci Bond, għedizom mit-tielet pozizjoni biftit minn dak li huwa il-zwimel dan l-ingatu li saċċeda xiftiti sipli spazju ma' naħta rejl Sesilak ta' Charles de Giorgio biex issa jibda javvanza mek wara il-lider strategi għaj kitla 4 fuq il-naħta barra veloċi mezz dan Sesilak, mek fritta difikulta għal Diamant Ruel li għak jabbanduna il-lita dini tiġri jajbqa fuq uddim mela B-Setr, B-Setr tlattak ta' Da Vinci Bond, kif ukoll Sesilak, B-Setr minn Da Vinci Bond, u Sesilak, B-Setr għawek, joħra xlebbiħ, B-Setr minn Da Vinci Bond, u Sesilak mek bil-raba pozizjoni għanda tmur għallan t-debba, end stitch wara diffikulta li kellu Diamant Ruel fl-axar metri ta' din il-tiġrija, sfortunatament semmek Jonathan Farrugia li kien ninsanajdu ek komdu fil-lid tulli triq kolla, iċedi postu għal B-Setr umbat Da Vinci Bond u Sesilak li għala fitiet pozizjoni għawek raba posti mur għal dak li huwa il-zimel ta' Clint Vassallo Enstich li bekk tala u koll l-aħħar zimel li kwalifika għas-semifinali tal-Johnny Walker Cup għaz-zimel ta' Classic Gold.